Il-maġġoranza ta' ċittadini li jqogħdu fir-Reġjun Vant huma sodisfatti bil-lokalità fejn jgħixu. Da ħareġ minn studju tal-Università ta' Malta ikkummissjonat mir-Reġjun Vant fondi mis-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. F'dan l-istħarriġ ħadu sehem 409 persuni li ġejjin minn 12 il-lokalità bil-maġġoranza tagħhom huma postijiet turistiċi li jagħmlu parti minn dan ir-reġjun. Skont l-aħħar ċensiment li ħareġ fl-2021 f'dawn it-12 il-lokalità fin-naħa ta' fuq tal-portijiet jgħixu aktar minn 115,000 persuna. Hawnhekk ħareġ kif aktar minn 46% ta' ċittadini qalu li huma sodisfatti. Dan fil-waqt li kwart ta' dawk li wieġbu f'dan l-istħarriġ wieġbu li la huma sodisfatti u laqqas li mhumiex. Minn dan l-istudju ħareġ li ċittadini ma jafux rigward ix-xogħol li jagħmel ir-reġjun. Bil-maġġoranza tagħhom jgħidu li jridu jkunu jafu aktar dwar il-ħidma tiegħu. Fost l-isfidi li semmew iċ-ċittadini kien hemm dik ta' nuqqas ta' parkeġġ. Preżenti għall-preżentazzjoni tal-istudju kien hemm il-President tar-Reġjun Vant Anthony Kirkhope, uffiċjali mid-Diviżjoni għall-Gvern Lokali u sindki tal-lokalitajiet involuti.